Kevin. M'għandniex katleri mal-mejda. Katleri għandna bżonn. Kuċċerina. Kollox bledejna, tinitni. Kollox bil-idej. Mur għalik. ċaħat li mnuċċani. Ġibu l-kuċċerini. Kija, Kevin, mnuċċani. Għaw il-tew. Hello, how are you? Okay? Kif inti? Kevin. All right, you. Welcome on board. All right? Hello, hi. Tafx penek lajten, nasera, oh. Lajten naturali, le? Preparatorik. Timbarazza della-xelta. Għanna xorti naħseb jien li għanna maħna persuna li apparti li esperta f'dan is-settur li hija vera xi ħaġa li għal-qalba hija persuna li għandha l-esperjenzi tagħha. U naħseb ikun sabiħ jekk tgħidilna ftit ser eżabe minni. Jiena bażikament insomma sażuha, almost avukat ukoll bħala professjoni, inħobb kemm jista' jkun nitgħallem fuq affarijiet diversi. Jien niftakar ċar illi 10 snin ilu kien diffiċli ħafna għal Sera biex in-nies li kien qed tkellem jifhmu l-fott li hija Maltija. Imma jibqa' underline importanti illi Maltija u sa fejn tasal il-knowledge tiegħi gburija li Maltija. Allura mistoqsija tiegħi hija din. Xi tfisser għalejk illi inti Maltija, l-identità Maltija u kif forsi tispjegolna daqsxejn l-erq tiegħek minn fejn ġejja, il-backgrounds tal-familja tiegħek u hekk ħalli dok li jkun jista' anke jippicturejok ħalli nitgħallmu aktar fuqok. Jiena nixtieq nara Malta li hija inklusiva fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri jiena minħabba l-esperjenzi personali tiegħi kont diġà ovvjament qed nara li iktar ma ħajjiżdiedu ċertu elementi ħanajdu hekk barranin, nies b'reliġjonijiet differenti ħajtħaltu flimkien. Ovvjament din għalkemm mhix ħaġa naturali bħal kollox, irid ikun hemm ċertu ħsieb warajha, ġifieri jien fl-aħħar mill-aħħar dak li għamilt u dak li nagħmel huwa biex nikkontribwixxi lejn Malta ħjar. Bħala Malta inklusiva, ir-reliġjon u l-identità, in-nazzjonalità li taraw jew inklusività l-inklusività hija kollox, jiena ġifieri jekk ikun hemm festa tar-raħal ħammur. Ġifieri ġieli. Hemmhekk iltqajna jiena u inti fil-fatt l-aħħar darba. Jiena jekk għax ovvjament ninteressa ruħi f'dawn l-affarijiet, nieħu gost nitgħallem kultura u nesperjenza kultura. Issa jiena il-mami tiegħi hija Maltija mill-Belt u ma kienux akkaniti tal-festa, ma jiena nħobb imur il-festi, ġifieri nemmen ukoll li jkun hemm element personali. Nitkellem ħafna fuq ovvjament soluzzjonijiet li huma forsi high level, imma bħalissa qed taħdem fuq xi ħaġa li hija tangibbli, soluzzjonijiet li hemm barra jistgħu naf kemm taħdem f'setturi differenti u mal-komunità tagħkom, imma qed għandek bħalissa tagħmel xi ħaġa partikolari li tgħid isma' di ħadd wassalni għal iktar inklusività. Sera forsi ma qaliti xi ma ħanejda jien 2019-2018 kienet waħda mir-rikonoxxuti tal-Reġina Elisabetta. Nemmen li d-dialogu huwa soluzzjoni li inti ġast titkellem ma' nies. Ġifieri jiena ħafna minn nies li kemm jgħidu ma kontx naħsibkom hekk. U hija intom l-istess mela bħalna falla temnu. Ġifieri ħafna mill-affarijiet huma ġast misconceptions ukoll. Dalodu konna din nitkellmu fuq xi ħaġa li naħseb tinteressak ħafna. Kenna diskussjoni minn ambiti differenti, ma naħseb ma persuna bħalek illi tara l-problema tmissa bidejk u tanaħħa naħseb iktar minna mill-lat uman milli mill-lat politiku. L-Immigration Pact kien ilu jiġi diskuss naqra mhux ħażin u naħseb kien qiegħed naqra tard ukoll għax damu ħafna l-membri stati biex qablu fuqu. Naħseb il-krak saħħa kienet il-Dublin. Ovvjament taffettwa lilna bħala membri stati żgħar u li ovvjament qegħdin fil-Mediterran. Ovvjament dejjem ħajkollok l-interess nazzjonali. Imma ovvjament jiena nara wkoll id-drittijiet tal-bniedem. Semmejt mill-belt, il-familja tiegħek, il-papa u l-mama kif iltaqgħu, in-nanna, x'qed issemm ħafna affarijiet li kważi huma aktar tradizzjonijiet Maltin, tgħid lin-nanna kif tisma' l-politika. U nsiru nafu anke lilek aktar aħjar hawnhekk għax mhux mill-medja biss, jiena laqas ma nafekx. Illum li sirt nafek nista' ngħid ħadd insegwik u hemm aktar soft spot fl-affarijiet li tajt, għax huma educational u affarijiet li lilna l-naqas ituna
insight tal-affarijiet. Ġifieri nistidnek immorru naqra fuq is-sofan jekk ma importax. Ejjew fuq is-sofan, ejjew fuq is-sofan. Id-daddy jettilna li huwa. Daddy Libjan. Daddy Libjan u l-mami Maltija. Kemm ilkom hawn? Lej minn dejjem. Ġifieri missierek, kemm ilu? Missieri ilu, kemm ili hawn jien żgur. Interessanti li kemm il-darba niltaqgħu fil-festi. Għalfej joġbuk daqshekk? Joġbuni għax jintaqgħu in-nies tal-lokal u nieħu gost ukoll nara tipo in-nies li jkunu involuti fil-festi. Ovvjament naf li hemm ħafna dedikazzjoni wkoll fil-festi, ġifieri u li hemm element ta' komunità. Ġifieri jiena l-element ta' komunità vera joġobni lin-nies joħorġu jkunu dedikati, jistennew in-nar, l-iktar waħda li nħobb imur. Naħseb tal-Mosta. Tal-Mosta? Le tal-Ħamrun qatt ma mort. Kieku jkolli niġi tal-Ħamrun niġi l-Marċ. Il-Marċ. ċinu l-aspirazzjonijiet tiegħek għal-foto, x'tixtieq tagħmel inti, x'tixtieq tikkontribwixxi fil-foto? Fejn tarak 5 years down the line, 10 years down the line, sera. Għaddi mistoqsija li tipprepara li waħda minn dawk tal-intervju li għatkox taf kif ħadd jieġa. Ifhem, fil-verità naħseb li l-ħajja għalmitni li ovvjament ikollok l-ispirazzjonijiet tiegħek, jiġifieri li naħseb jiena l-ispirazzjonijiet tiegħi huma mhux affarijiet kbar li nibqa' ninvolvi ruħi li ma naqtax qalbi. Huma aktar valuri tal-ħajja aktar milli xi ħaġa ma tarak fil-politika. jew hekk. Għax qed tkun diplomatika jiena. Issa qed iddur mal-lewża biex tkun taf. Tarak fil-politika attiva, tarak tikkontesta elezzjoni, ġeli kontestajt elezzjonijiet. Ħan jieġab kif iwieġbu l-politikanti kollha, ma neskludi xejn. Isbek tibqa' magħna ta' nistgħu naraw kif ħanirranġaw. Is-sufan komdu skont Marshall. Ħanerġgħu nissakru aħna. Li nammira fija, Sera, onestament, u diet kemm il-darba naħseb illum ħarġet ukoll, illi Sera hija waħda minn dawk. Illi verament għandna bżonn aħna dawk il-ħsibijiet kritiċi illi jridu jaraw illi jemnu f'dal pajjiż, nies li jħobbu l-dal pajjiż, illi jridu jaraw ħafna aħjar milli hu, ma jibżgħux jgħidu li fejn għandna t-tajjeb ma jibżgħux jiftaħru fuq it-tajjeb. Għax di marda li għandna kultant aħna stħalna f'din narrattiva negattiva li nibdew naraw kollox ħażin. Imma fejn tħoss li għandha tmexxi l-pajjiż il qudiem ma tiddejjaqx tissuġġerixxi. Naħseb illi qed turina wkoll xi ħaġa li huwa messaġġ li tajjeb li nwassluh li żgħażagħ lil persuni li mhumiex fil-politika u jaspiraw li jixtiequ jikkontribwixxu u jħissu li għandhom xi tip ta' stumbling block jew xi ħaġa li timpedixxi lilhom milli jikkontribwixxu jgħidu u forsi għax jiena hekk jew għax jiena hekk. Hija persuna illi point blank x'intħares lejja wieħed jista' jgħid għax dik hekk. Imma ma toqgħodx lura. Saħħa mentali, l-kwistjonijiet fejn jidħlu l-banek, l-affordable housing u d-delizzi kollha Maltin. Tkabbir ekonomiku u l-bilanċ li hemm bżonn fil-kwalità tal-ħajja, kif se nindirizzaw l-isfidi illi qed jirriżultaw mit-tkabbir ekonomiku. Però fuq kollox importanti li nżommu l-ekonomija b'saħħitha. Kif il-ħaddiem se mmexxuh il-qudiem, għalkemm mexa ħafna l-qudiem, irridu nieqfu nattakkaw il-xulxin u nibdew iktar niddiskutu il-prinċipji u kif se nagħmlu aktar ġid lill-poplu Malti. Is-soċjal, il-kwalità ta' ħajja aħjar, is-sigurtà, d-diplomazija u l-ekonomija. Ma jistax ikollok Ewropa ta' paċi jekk ma jkollokx Ewropa soċjali. Dak li jiġri fi Brussell ma jibqax hemmhekk imma jolqotna direttament fil-ħajja tagħna ta' kuljum, indirizza issues bħal huma l-kundizzjonijiet tax-xogħol, bħal huma issues relatati mal-familja, bħal huma issues relatati bejn bilanċ tax-xogħol u well-being tal-familja. Inti dejjem tipprova tejjeb il-livell ta' għajxin tal-ħaddiem jew tal-familja tagħhom u l-pensjonanti naħseb
Hemmhekk naħseb li kien iktar ħaġa importanti. Minflok is-sostenibilità tal-affarijiet indu jkun l-adekwatezza. Irridu naraw illi il-persuni ma jitilfewx dak li hum tant importanti għalihom li huwa il-benesseri tagħhom, il-mental health imma wkoll l-identità. Tant kemm il-ħajja tagħna qiegħda timxi l qudiem u tipprogressa illi forsi qegħdin ninsew elementi importanti li jagħmluna dok illi aħna. Il-kwistjoni tal-barranin pereżempju, il-kwistjoni ta' traffiku. Dawn huma affarijiet illi l-Maltin u l-Awċin qegħdin jgħixu kuljum. Dal-pajjiż miexi l qudiem, però importanti ħafna il nimxu għal pass li jmiss. Il-inkompli dak li għamilt matul dawn l-aħħar 5 snin fejn jidħlu drittijiet tal-ħaddiema, il-politikant għandu jkun ħabib tan-nies l-ikbar kontribut li nemmen li nista' nibqa' nagħti n-nies huwa li nibqa' biċin tagħhom u nibqa' naħdem fuq l-aspirazzjonijiet tagħhom, fuq l-isfidi tagħhom fuq livell Ewropew. Dak kollu li joħroġ mill-Unjoni Ewropea jaffettwa lil pajjiżna u allura rridu membri parlamentari Ewropej li verament jirrappreżentawna u li waslu leħen pajjiżna. L-Ewropa tieħu ħsieb id-drittijiet tal-ħaddiema tagħha li titbiet minn din narrattiva favur il-gwerra, favur l-armamenti. Malta għandha 6 rappreżentanti biss, importanti li nażlu bir-reqqa. Jiena trade unionista biex il-kundizzjonijiet tagħhom intejbuhom iktar milli kienu. Meta n-nisa joħorġu jivvutaw rridu jżommu f'moħħhom li l-Unjoni Ewropea qiegħda f'salib it-toroq darba u l-5 snin li ġejjin huma deċisivi ħafna. Dak li jiġi fi Brussell ma jibqax hemmhekk imma jiġi f'pajjiżna wkoll. Jiena naħseb li kulħadd għandu il-possibilità jagħti kontribut lis-soċjetà. Malta hija l-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Nemmen li rridu nkomplu nsaħħu l-pożizzjoni tagħna li lin mill-kuluri is-6 nies li jkunu eletti jridu jaħdmu għall-interess ta' pajjiżna. Ġejjin snin importanti għal Malta pajjiżna, ma naffordjawx illi jkollna wieħed minn dawk is-siġġijiet illi ma jkunx qiegħed jgħin sabiex pajjiżna jimxi l qudiem. Jekk fit-8 ta' Ġunju li ġej minn għalik billi ma tivvutax tibgħat xi messaġġ. Il-messaġġ li ħadkun qed tibgħat huwa messaġġ ta' appoġġ lil min jixtieqek toqgħod id-dar. Our laptops or mobiles. Qalbi. Timmissjani? Nkajjen immissjak ta' X'inhu ma ħelwin tal-żewġ teqtates? Dillallu daw ta' min huma. Adottatom ħabibti jiena kont irrid oħra. Love you, mbagħad narrak it-tnejn jiena. Alrighty. Ciao qalbi. Ciao ciao. Oh, qalbi. Ara għada ma tkunix xi battikata biex inqajmulkom ta' għal min għandu xi ftit tuħ tal-laħam mill-eżerċizzji għada kmieni għandkom ir-rimedju fost affarijiet oħra. Nawguralkom slim, mistrieħ u ħolm sabiħ. Tata. Xerfettina li. Romantik. Normalment l-epil situ għamlu. Buongiorno! Kif aħna? Mina smajt li l-biraħ ġeġejtu naqru. Daw kollha ħasbu li ħammorru messaġġ. Tal-għodu ħana naqra dynamic stretching, mux ħambatu d-batija daqs kem kelkom il-biraħ. Mux daqs. Naqa dynamic stretching, naqa partner work, ħana raw naqra fiex intom fuq anka flexibility. Tajjeb, mela ħanibdew, ejja warajja.
Se nagħmlu ħan ninżlux, lek ninżel ma nitlax. Ninżlu rridu. Għax ma nitlax. Sak jaddi fħemġet tajdinna. Kellem maħbot uħrajn. Mela, arms up. Bellies up. One down. And the other side. We're gonna try and go. Hey, bully! Stop taf xintali. Ejjo, mela. Fessejra, Klod. Jekk aħna ħanamlu fl-iskun il-maw mhux ħajaqa. Aħna d-darja fl-iskun il-manna mejda. Jerġa' 1, 2. Issa. Ħalli ma tmissux. Open your teeth. Come closer heel to heel. Tixbiex ħafna tal-dar. Dar madar. U nerġgħu butterfly pose. Rosa, ġesetta me vera tħejba, ejja. Jien biex nitawx ma tantx għandi problema biex nqgħu nerġa'. Okay, u kemm nistgħu mmorru f'għajna lila. Tal-aħjar exercise għalija. Mela, line up warajja, guys. Kuraġġ. Ejja, boys and girls. Mela, we are going to do 2 lunge down, lunge down. Wara dan premju tal-atleta jina, nazzjonali. Your knees. Kulħadd għaru mal-kolonna. Kif ħossukom hekk tajjew fuq is-sieq, we change it out. Very good. Ħadd met jaqret u jonfaħ minnkom issa. On my count, Illa dak ġejtu tiġru għandi. Ħanisilqu. Ma tri najtu team. 1, 2, 3. Kunu ċerti li tkunu lesti sa' 9:15 biex tattendu l-attività politika tal-lum. Mela ma tkun hemm l-attività noqogħdu naħseb illum naħseb bil-qiegħda ħanibqgħu. It-trasport jitlaq eżatt fil-ħin u ma jistenna lil ħadd. Wara din l-attività se terġu tiġu il-kamp u minn hemm il-qudiem sorpriżi biss. Jien narakom nerġa' meta jkun il-ħin li nsellmu lil xulxin u forsi fl-aħħar tiħelsu minni. Bonġu. Bonġu. Good day. Mbagħad jirvilla. Hopp inti nebbiexa, لا أنا
Nissuktaw fil-ħidma mbirka, jibqa' demkom jiġrisħu. Qudiemi għawan disa kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li ħakkom l-appoġġ kollu tagħna. Nagħidilna mhux 26. U għadha l-attenta x'inita. Ma nafx nozza 26. Ħbib, dan il-kamp wasal fit-tmiemu.